Nisaj milkom. Mana ta' fejnint. Dan huwa l-slogan li jaħna t il-kampanja elettorali ta'na u l-manifest elettorali ta'na, l-programm elettorali ta'na u għaw kol mibni fuq dan il-slogan. Mana ta' fejnint, għax jaħna rridu nkunu ċari man nis, Irridu li nis li jintom id-dar, tkunu ta’fu fuċet najdu bla tlaqliq, bla ma' noqdu nduru bla ma naqodu najdu ħafna kliem nduru nduru u ma niftemux minnkom, aħna rridu nkunu ċari biex intom tistow tifmuna, tarblu dak li jett aħna niproponu bħal alternativa demokratika, fej ma taqblux maħna, jek tridu, u tajdulna u kol fej taqblu maħna. U fl-ħar, taħtu ġudizzju fuq il-program elettorali taħna. Nemnu li ma tistax tem taqbel f'kollox, mux fil-ħajja u xiek, program ta' 88 paġna, 28 taqsima, 28 kapitlu, imlaħħam sew il naħdmu fuq dawn l-aħħar sentejn u illum nistgħu nitkellmu ftit dwaru ma nistgħux missu kollox, imma huwa mibni l-programm tal-Alternattiva Demokratika fuq tliet pilastri eh, fondamentali: il-ġustizzja soċjali, il ħarsin ambjentali u id drittijiet ċivili tal-Maltin. Aħna rridu nkunu ċari magħkom x'naħsbu fuq dawn l-affarijiet u bekkintom maħna ta' fu fejq Etnajdu il-ġustizja soċali. Għaw għafna -no f'Malta f-Malta fejqat irridu nirfinaw għaxem nis li mux ti għawdu mil-kejk nazjonali. Il-ġit li għaw fil pajjiż mux iħetin qasam ma loqsma kolla tal pajis mod u għali. Nihdu per eżempju il-kwistjoni tal-pensjonijiet. Aħna rridu li kolna pensjonijiet deċenti għal kulħat. E, uwa meta tara per eżempju n-nis li għandhom pensjoni ta' mhux aktar minn 55% tal-paga minima. Dan huwa verament insult għad tal-persuna ma jistax ikun, speċjalment meta naraw aħna li il membri parlamentari għandhom pensjoni sħiħa li tinħadem fuq is-somma sħiħa l-unika kategorija privileġġ enormi. Dan huwa insult Għal-dawk jinnis, għal-minu b li jistajħu bis massimu ta' 370 euro fi x pensjoni huwa U għajn insult għal-dawk li kienu jgħadmu mal-Barclays bar Bank, għal-dawk li kienu jaħdmu s servizzi tal-Ingliżi, għal-dawk li kienu mal-Water and Electricity li dawn kienu għalsu l-kontribuzzjonijiet għal pensjoni u t kollha. kolla. Mela, ejja natu pensjonijiet ġusti biex dak li kun jahdem u jgħix b deċenti. decenti. Etnajdu ejja nollu l-minimum wage kemm il-Partit Nazjonalista kif ukoll il-Partit Laburista ma jridux jollu l-minimum wage. Rajtet jiftemu l-kola l oli tal-ħajja għandha tiżdied, ma mhux ovvja hekk tola l-ħajja mhux bil-forsi tipprova tlaħħaq magħha. Aħna ngħidu le, aħna t ngħidu bħal maħmlet il-karitas li għamlet studju xjentifiku u għamlet waslet tal-kalkulu li trid il-paga minima b'xi jidhirli 80 euro fil-xahar ekku, fiċxar. Għalix, għaxħana nemmnu u koll, li dana ikun taspinta l-ekonomija, jekk il-dak li mandu xħafna, li jatja ftit, inżidlu biex ikun jgħajx daċxej iktar mod deċenti, mux biex jgħamen xi l imma biex ikun jista jgħajx aħjar, dawk il-flussi sem tuħ zejda fil-min huwa uwa se jizom, se jdaħalun fil-ekonomija, se jixtri, se jgħon fuq, maċi kollu bżon fuq biex jgħajx aħjar. U allura id-dawar id-rotan kitar l-ekonomija, Et najdu għahna naqblu perfettament ma' proposta tal-UHM għax xol, xol aħjar għal kulħat, pero għat najdu xol deċenti. U xol deċenti għax veru, kif jgħajt il-Prim-ministru Gonzi, veru, Malta hija fost l-aħjar għal dak li għandu xaqsa ma' nis li għedin fi xol. Għahna l-affarijiet li dun nammetu Pala xol, e, nis ħeda, Malta ma' ħafna, pero nuqdu no attenti li il-ħafna li jgħat jahdmu, u numru sostanzjali, li għandhom xolijiet li mumiex fissi, għandhom xolijiet li huma prekari, għandhom xolijiet li mumiex deċenti. Għem nis li jitħalsu bi 3 euro e u 80 ċentezmu fissija. Għetana muwix ta' jieb, għem nis li għandhom kontratti għal 3 xur, u l għal 3 uħra, u jgħarġu għal 3 xur uħra. Iġiviri dawlu maffariet li irridu nindukraw il-dawn in nis biex niżguraw li kollom xol deċenti u xol mux prekarju. Għetnajdu taxxi progressivi. Aħna ma naqblux assolutament ma l-budget li għamel il-gvern tal-Prim-Ministru Gonzi u għanki ma dottor Muscat, ma l-Labor Party, li għetjajt li sejwet u eżat kifinu, kim budget u rajt, bċertu raġun, bċertu ċert, ma nesawx naħidu li jem għaf għaffariet li huma ta' jarmi jom, jem għaf naffariet pozitivi. li tolli, li tnaqqas l-income tax, lil min l-aktar jaqla, li l-min l-aktar u bsaħtu, iġifiri, li l-dawk li jaqilaw taħt i 19.000 euro, inħalli l-om li nkam kifini. U li l-dawk li jaqilaw min 20.000 sa 60.000, sen l-om li Ma ta' il-sens, għaxek kaħna ridu nsaħħu il-min batut dan il pajis emżon li neħdu il-flus min taħxi min għant min l-aktar jifla. Dini jaqarina kunċed baġiku ġustizja soċari. Dak kien l-ewwel punt mela tal-programm elettorali tagħna l-ewwel pilastru. It-tieni pilastru huwa il-ħarsin ambjentali. U meta ngħidu l-ħarsin l-ambjentali qed il l-ħarsin tal-art li ngħixu fuqha. Is-sostenibilità tal-art tana aħna pajjiż induru fejn induru f'Malta kollha krejnijiet, ħofor, ħajmax, ehm, bulldozers, kulħadd iwaqqa, kulħadd itella, kulħadd jibni. E U dinija hija problema għax pajizna u għalimitat u għazajr. Xie kultant taħna naħsbu b'moħ tal-Amerika. Isnanna l-art li għanda l-Amerika, jew il-Russja, jew il-ċina. U għallura kullum kien Le, Malta hija pajiz. Ta' 28 km 18 km. U għallura ridu noqdu attenti li il-proġetti li namlu jridu jkunu relatati għas-sajz ta' Malta, għas-sajz ta' pajizna għax anki da apparti il-sostenibilita tal-art, l-art ija f'malta, f'Malta malta ħaġa prezzjuza u ma nistaw nibnuha kif irridu. Apparti dan, emmu kol il-serħan tal moħ ta nis, di li ktit um fi fi un fil sitta un-os bil, bil, bil vibrazzjonijiet tal-ħajmex u t-mur fis fil-seba u ġili jieġi min jahdem l-ek l tul-ħattan kekku illegali u juqti teftefid, il-nis għandhom zonda, xej mistriħ, serħan tal-moħ, ta' ħajja ħjar, mela, l tal-art huwa importanti. Infakka li aħna f'Malta għanna fuq is-70 elf dar joflet vojta. firri kważi 30 ta fil tad djar Maltin huma vojta. U għanet najdu għallura li ju għanut li l-inkomplu nibnu fil-partijiet, fil-ftit partijiet, fil-widin, fuq il-kosta, il-ftit li jatfad l-inna fil-kampanja, fejn mux mibnija, Ejja li fejn mux mibni, nħalluħ mux mibni, u eja nirriabilitaw, nerġaw nirriadatat taw, nirranġaw il-bini għadim li jem li ju mibni u li mux jtjentuża. Emmu kol pero bini ġdijt li mux jtjentuża, fos dawni 70.000 dijar li u b'appartamenti t u għadur għahna t-najdu, il-għvern t il-flus minx imkien. Aħna maħni x-Fader Christmas pal-Joseph Muscat u Lawrence Gonzi. Njajdu sena ħaz-16 il Iva, raj, tajib, dik, taf kieku kem tiħdu għost id-dar ta' u njajdu l-komek aħna tal alternativa e ma bax namlu. biex namlu l-proġetti u man nix flus biex namlu. Niġu biex namlu id-daycare centers bċej, kifet nipproponu aħna l-alternativa, u għajina kontent ħafna li l-Labor Party ħadin il-proposta, aħna rridu għanzi l-Parti l lohrajn jihdu kem jistajkun mill-programma elettorali ikkupjawna, u għapjaċirtana ikun e, ta' ġita għal-pajizna. Kif se i finanzjaw ma l Centers? Kif se nifinanzjaw il-pensionijiet? Il Kif san nifinanzjaw il-ġit għal-nis kolla f-pajizna? Aħna mela ta' oħra, uħra, jiva ta' idulna. se besed proponu ta' Lorenz Gonzi u <laughs> Josef Muscat. Lebda ta' jatu bis, jatu bis. U wintom tal-alternativa liżal partijt, jajdu se għamnuna il-taxie, jiva xaħna nis responsabli. Aħna il-vuċi ta' raġuni. Aħna li pruvaw t-kelmu bis-sens. Aħna nafu li għedin f-kampanji elettorali u kikun wedu kollox. Ikun iktar faċi għalina, forsi niħdu xaħġi iktar voti, imma aħna marridu xin ark u bikom. Maħna int ta' fejn int. Aħna rridu il-verita. Il u l-pajis għandu bżon il-flus. U minx imkien rridu jiġu: Man peppi o man ċikku. U aħna t-natu la' zlittana. Mela aħna t-najdu. Min għandu propieta vojta, Mitti l-dar il-qoddim, ta'? Mux l dar li jinti tajx fija, għallija, dik għandek dit kull ċittadin. Laqqa s-tini dar li jinti tużabħala villegġatura, u laqqa s-tini dar jek jinti tikrija, u l-raba dar jek jinti tikrija, u l ħames dar jek jinti tikrija. Imma, itti l-dar jek jini vojta, aħna t proponu ta' xafuqa. Iva, għaliex? biex jew jek ħalija vojta, kapriċ allura l-istate tiħu xaħġa minna li jistaj u jqassam fost il-poplu. Jum kella, inti għet ninkorraġuk, nin li inti tikri, tikri il, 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 il propietatijak u bekk ma tħallas taċċa fuqa, għax kun et tħallas it fuq il-kirja. U dan ikun ta'ġita l pajis unkun kun għet u koll fuq l-art u fuq l-użu tal-art f-Malta. Għanet najdu li min jokkupa l-art illegalment, dikiriti -il rodda l-ura. U għallura kustjonijiet sfortunatament bħal tal-nis li għandhom il-boat houses, mux bis l-armirta, xemmu kol marxa skala, san Tomas, u għem posti toħrajn ta' Malta. Min fuq, il-lum, minni sit ta' dawni djar għandu jaj kem konti x-xurtijat, il nexxili noqot 20 sena, 25 sena, 15 sena, fuq art tal-Maltin kolla, fl-izbaħ posta Malta, fuq il-kosta, u kważi ma ħallas li Battu ħatta u tawni id-dawg u tawni l-ilma, għahna t-najdu le, issa dik l-art, l-lum, u raġ għawdejtu għu, nroddu l-kom, nbirku il immissa l maltin kolla. Għar li xie miġdijt, li spatju tantu għazajt, li l-Maltin ma nix muntani fej jemmorru għana biex nistriħu, ma nix għadajjar fej nistriħu, ma nix forestim nistriħu, kampanja ftit ħafna u xie kultant l-art okkupata u koll. Allura il-kosta, għalmenu il-kosta ejjan libera għal-Maltin u l-Awċin kolla. U għallura etnajlu l-art li t-tijedet illegalment dak li u legali għanda t tintratlura t, -t, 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 -t -tintrat l-poplu Malti. Um, et najdu kol, għal dak li għandu xaqsam mal-ħarsin ambientali, et ni proplonu għana li titħol fil-kostituzjoni Maltija, għal Malta se tajdu għal idis, stramba, per jirħagġa li teżisti barra minn Malta, li nentrenċjaw fil-kostituzjoni id-dritta ċittadin Malti għall-arja nadifa, id-dritta ċittadin Malti għall-ilma nadif, għal-iex, għal-iex il-lum, il-arja ija prezzjuza, mux biex għax imma għal l-arja nadifa Id-ġenna najxu ħajja tajba. L-arja mnizza tista twassal għal-mart. kien sikinaw l polemika tal-Power Station, mux bil-fors kollo r relatat mal-Power Station. Nasib dik tista tkun eżaġerazzjoni, imma na traffiku f-Malta, Iva nafu. U għankizjuta li l-fossil fuels, aħna lekket najdu ejja morru lejn xemx u għinna najdu x sena, da? u għaj lejn lejn il-riħ, u għaj għamoru għanki lejn il-moċ, il-lum għem il tal-moċ fil-bahar, għaj għan istudjawom u għan l-lum kontenti li waqt li 20 senilu kienu jitmelħu U forsi anke kintom id-dar, kontu tajdu daw kemmu għastrambi, daw iridu l-elettriku mis-xemx. Etnaj di l-konfl 1990, eh? Etnaj nu 20 senilu. Il-lum il-Labor Party, il-Partit Nazjonalista, kolla għet jaċċettaw il-pozizjoni tana ta' 20-22 senilu li mmorru lejn enerġija nadifa li ġeħam il-xemx u li ġeħam il-riħ, et imorru lejn il-pozizjoni tal-alternativa ta' 10 senilu, it-nejn partit nazjonista u partit laburista li mmorru lejn il-gas, li għal-kemmu muwix rinnovabli, għal-kemmu għal-fossil fuel u kol, e, uwa nadif min dak li għanna l-lum fil-power station. U dawn huma l aspetti pożittivi. Ħalli mbagħad um li mhux qed jaqblu għax ridu, iridu jsibu ġlieda, jekk inġibuhomx bil-vapuri il gass jew jekk pipeline u imma dina il-costings kemm tkun verament għax kulħadd jtina ċifri differenti u kemm żmien se biex nagħmluhom għax miġnin kulħadd jtina l-Labor Party il pn uh, affarijiet differenti. Għanet qed ngħidu mela id dritta l arja nadifa għaliex iva l-arja twassal għall-tista' twassal l-cansers u uh, tista twassal għall-azma, hija relatata mal-azma, tantu hekk li fl-istudji li saru, per eżempju, il-main road tal-fgura, jidilli triħom hompesh hija waħda mill-iktar imnizza f'Malta. E u l-aktar fejn hemm azma f'Malta. Mhux kombinazzjoni. Għaliex minn hemmhekk għandek il-ħin kollu karozzi bi stop and go, bli stop and go li huma qed inizzu. Mela aħna qed ngħidu dritt sanċit kostituzzjonalment li jorbot bil-kostituzzjoni għal kull ċittadin għal arja nadifa u għal ilma dadi. It-tilet pilastru tal-manifest elettorali ta' għana umma id-drittijiet ċivili tal-Maltin. Aħna najm nemnu Malta għat rridu nimxu il-qoddima jonqos xnaqsu biex kull Malti kun it-trattat ugwali. u għali. Mandu l jem lebda diskriminazzjoni bejn ebda ċittadin. Ikun, ikun, xikun it-twemmin tijaw. il razza da da con la fis costituzioni il colore, eccetera il monkey e con l'orientamento sessuale tao ma altasfortunatamente atanna ehm disuguali anzi contrapersuni eh, liuma orientamenti sessuali differenti udana mandaci con quel disuguaglianza trittitna ahna ridu per esempio dikunem drittit uguali في زويتش per tutti, anche per i coppie gay. Sì, inti come cittadin mandi xskun il discriminat fu certi affarieti fil-ħajja, perché imħabba l'orientamento sessuali -ja. ti ha, ma la nostra etnajdu moċċar che coppia gay għanda i colla diritti uguali per tutti in zwiċ. Ma, mux bis il coppie gay, għanna il questione per esempio tal-nisa. Eh, tal Mandi xikunem da discriminazioni bejn i sessi, ta' idull il-lum, mux fil-kostituzjoni di, diriva edha fil-kostituzjoni ta' Malta, emma fil-realtà, kemem ostakli al-mara e all-nisa biex ikunu jistow, jaddi xu, jaddu e jaqilobħallirġil. Per esempio, e niħdu il camtassol, lawenet għandek il problema ta' mara li t mal-ħajja, -mal -mal fil-sens, matfal, matrobbia, eccetera, u. ma xol, ma dinja ta xol. Iridu nifacilitawom, iridu nuhol u dejke il u għet naqblu, Etniħdu għost, naraw li jissa għbil ta dejke il-sentez iridu jinferxi u għahna etna proponejna, inna li proponejna li dawna ikunu bċejn għal min ma jiflax, u et naraw li dana etisiru jisiru kol jissa tiġi proposta nki bil-Labor Party. Għali xek inti, inti il-possibilita nitħalli t-faltijak fil-dejke inti se tkun tista' taħdem u taf li moħħok misriħ li t jekk qed jieħdu Iridu natu il possibilità ta' maternity leave imma anki paternity leave. Iġifieri mhux bil-fors biex nifavorixxu il parteċipazzjoni tal-mara irid ikollok eh, miżuri bissar mara. Anki ir raġel iva jista' jieħu l-paternity leave joqgħod id-dar joħsib il-mara, eccetera. E Tfal skuża mhux il-mara. Waqt li l-mara taħdem. Fil-ħajja pubblika, fl-azzjendi, Etna raw li l ta' diretturi nisa' kemm matanċi jesistu fil-qasam ta' xol. Aħna nemnu li ju importanti li għallura ikunem il-Mizuri, il-Family Friendly Measures, dawk li najdu Family Friendly Measures, biex ta' vanza il il-mara u kol, u biex iċ-ċittadini kolla ikunu u għali. Iġifiri, dawnu ma' tlet pilassi tal-manifest elettorali tana, ma'na ta' fejnint, Alternativa demokratika ija il-vuċi ta' raġuni. Aħna nipruvaw li bis-sens. Unaħseb li jintom mid dar meta ta' na' tajdu għara, d-dima na' biex u f ma na' imma jtjajdu ħafna sens fa toħra, u aħna dak li namlu. Aħna ma' nistawx inkomplu, 50 sena ilna fil-parlament b'żoċ partiti biss, min jitla kollox u loħrajn u ma' mormija. Le, ħatt mormi, ħatt mu għarri mifda pajis u b'alternativa demokratika fil-parlament, bil-votakum li mux moħli, għax votaw il-alternativa demokratika, aħna nġibu li l żoġ partiti fil-imkin, ittajjeb ta' t-nejn, u nizguraw li ħatt ma jiġi minn min dan il-pajis. Dan il-pajis jerbaħ bit-tilet forza fil-parlament, u inti għala ċittadin tibżax, għamel kuraċ, Danu għal moment li jinti tista' għamel ħaġa kontribut ta' valur li għara 50 sena ikolna vuċijiet pluralizmu veru fil-parlament malti li sej għawdi minnu kull ċittadin u kull ċittadina għal iċ kull ikun jistaj parteċipa u ħadd ma jħossu imwarrab mill-ħajja mil ta' pajizna. Grazie.